Matul dawn l-aħħar jiem kif tgħaddi mill-entrata tal-isptar Mater Dei, Dlong tinnota siġra tal-miliet imdawra b'rigali mhux tas-soltu għax huma iddedikati għall-annimali. Dan il-miliet, l-annimali fis-santwarji madwar il-pajjiż se jgawdu mill-ġenerożità tal-Maltin grazzi għall-inizjattiva Rigal b'imħabba b'differenza li hija mmexxija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Abela. Flimkien mal-ġenituri ta' Jake Vella, il-ġuvnot li ħalla din id-dinja aktar kmieni din is-sena minħabba kundizzjoni rari, inġabar ikel għall-annimali abbandonati, ideja li nibtet propju 3 snin ilu. Dr. Lidja Abela fil-waqt li ringrazzjat lil kull min ta' sehem fl-inizjattiva spjegat kif tnislet l-idea. L-inizjattiva twildet biex is-soċjetà tagħna taħseb ukoll mhux biss fit-tfal li jinsabu f'ċirkostanzi differenti imma anke fl-annimali, f'dawk li m'għandhomx vuċi. Preżenti wkoll il-ġenituri ta' Jake Vella li tul ħajtu kien ta' ispirazzjoni għal bosta tant li l-imħabba kbira li kellu għall-annimali għadha tinħass salum il-ġurnata. Il-ġenituri tiegħu tkellmu ma' TVM News dwar kif nibtet il-passjoni ta' Jake għall-annimali u l-weda li jagħmel mommu hekk imur tajjeb fl-eżamijiet. Għalli jekk naddim l-eżamijiet se tixtrili. U għatlu inti x'tixtieq, għalli nixtieq kelba. U xtrajnilu kelba u kienet il-mimmi tajnejh. U minn hemm jisabdiet innamra l-annimali beda jsir iħobbhom wisq. Id-donazzjonijiet inġabru bl-appoġġ tal-forzi dixxiplinarji li naqdu flimkien u taw daqqatit biex ħattew l-ikel minn fuq it-trakkiet tal-Protezzjoni Ċivili. Dorothy Sammut, membru mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, tkellmet dwar is-sem tagħha. Aħna qegħdin hawnhekk b'rigali mħabba differenza biex niġbru l-ikel tal-annimali u nqasmuhom fis-santwarji madwar Malta u Għawdex. L-ikel tal-annimali se jitqasmu matul il-jiem li ġejjin lesti biex jaslu quddiem l-adba ta' qdiet li b'dedikazzjoni jieħdu ħsieb annimali abbandonati.